Fl-indirizz tiegħu lill-Assemblea Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem fuq il-prijoritajiet ambjentali li bħala pajjiż qed jadotta u bħala d-dinja jeħtieġ li nħarsu dan quddiem l-isfida li ġġib il-kwistjoni tat-tibdil fil-klima. Fi New York il-Prim Ministru Malti tkellem dwar kif pajjiżna qed jinvesti fl-ekonomija diġitali f'kuntest tal-fatt li jinsab l-ewwel fl-Unjoni Ewropea fejn jidħol l-aċċess għat-teknoloġija tal-informatika fosthom l-internet għaċ-ċittadini. Il-Prim Ministru tkellem fuq il-ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità u l-ħtieġa li ħadd ma jaqalura. Il-Prim Ministru saħaq li l-ambjent u l-qalba diġitali huma temi li fuqhom irridu nibnu l-viżjoni tagħna għall-futur. Our time is now. If not now, when? Let us turn the challenges which we face into opportunities to transform our economies and make them future ready, to focus on our green objectives. It is imperative that, yes, during these trying times, we avoid any temptation to put climate on the back burner. Make no mistake. The future is green. The future is digital. Prijorità oħra ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà hekk kif is-sena d-dieħla se tibda t-terminu tagħha ta' sentejn u l-ambjent u l-indirizz tat-tibdil fil-klima. Il-Prim Ministru aċċenna favur politika li tnaqqas l-emissjonijiet. Together, we must keep the 1.5 degrees target alive. Ensure that nobody is left behind and continue working towards building decarbonized nations and societies. As my country is proudly about to embark on its 2-year term on the UN Security Council, we intend to do our utmost to continue to keep climate change on the international peace and security agenda. Filwaqt li saħaq li bil-kooperazzjoni u bid-dialogu nimxu l-qudiem, fl-Assemblea Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Prim Ministru Malti għadda messaġġ li għadditlu bintu u li l-ġenerazzjonijiet tal-lum u ta' għada jixtiequ dik li nħallu dinja isbaħ u aħjar. I would like to conclude by conveying a message that my 10-year-old daughter, Georgia May, who is here with us in the audience, wished me to pass on when I explained to her that I would be addressing this meeting of world leaders. She said, "Papa, I would like the world leaders to be an example to us children and leave behind a beautiful earth. May this simple yet poignant message enable us to deliver what is expected of us." Thank you.